Il-Ġermanja tiżdied mal-lista twila ta' pajjiżi li qed ikomplu jimponu lockdown totali. Fl-aħħar sigħat il-Gvern ta' Merkel ikkonferma l-għeluq tal-fruntieri bil-Ġermanja ssaħħaħ il-ġlieda tagħha kontra t-tixrid tal-coronavirus. Il-kriżi tant komplit teskala f'diversi partijiet tad-dinja illi dan l-effett negattiv kien rifless anke fis-swieq internazzjonali bil-Kummissarju Ewropew għas-Suq Intern iwissi li diġà deħlin f'riċessjoni. Intant kien konfermati li l-Gvern Taljan se joħroġ 25 biljun euro għal sostenn lil familji u n-negozji f'dan il-mument diffiċli. Il-fondi huma parti mid-digrit ġdid illi ġie imlaqqam Kura Italja. L-aħbar ta' sallada li l-Italja rreġistrat l-ar ġurnata minn kemm ilu li feċċ il-coronavirus fil-pajjiż f'temp ta' 24 siegħa 368 vittma u aktar minn 2800 każ ġdid. Il-Ministru tal-Ekonomija Taljan kien kwotat jgħid li quddiem din is-sitwazzjoni devastanti l-ebda familja, l-ebda ħaddiem, l-ebda anzjan mhu se jitħalla waħdu. Il-Prim Ministru Conte minnaħa tiegħu qed jinsisti li l-pajjiż għadu jrid jilħaq l-ar ta' din is-sitwazzjoni. In-numru ta' dawk morda mill-coronavirus fil-pajjiż ġar tagħna issa qabeż l-20,000 persuna, 2300 huma dawk illi fiequ. Fi żviluppi oħra minn madwar id-dinja, New York, Los Angeles u Las Vegas ħabbru shutdown totali. Anke l-gżejjer tal-Honduras jinsabu f'lockdown, iċ-Ċina kkonfermat 6 każi ġodda kollha importati. F'Kalifornja kjuż twal ta' nies qed jinġemgħu quddiem diversi stabilimenti tal-ikel minkejja l-appell ċar li ħareġ mill-White House. Ir-Renju Unit qed jipprepara l dik li qed titqies l-akbar kriżi fis-sistema tas-saħħa pubblika. U fi Franza l-awtoritajiet jinsabu mħassba ferm għal mod kif qed tiddeterjora is-sitwazzjoni.